Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Mill-ewwel jum ta' frar daħal fis-seħħ it-tielet patt soċjali mill-Gvern immexxi mill-Prim-Ministru Robert Abela. Dan hekk kif daħlet fis-seħħ l-inizjattiva ta' stabilità f'madwar 450 prodott fi 15-il kategorija ta' ikel differenti. Dawn se jkollhom tnaqqis ta' mill-inqas 15% fil-prezz tal-bejgħ rakkomandat tagħhom skont il-prezzijiet stabbiliti f'Ottubru li għadda. Dan daħal fis-seħħ wara li kien hemm ftehim storiku bejn il-Gvern flimkien mal l-importaturi u l-bejja jew sidien ta' ħwienet tal-merċa. B'dan il-ftehim se jibqa' fis-seħħ sal-qari tal-baġit li ġej u se jagħti stabbiltà fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali. Dan il-ftehim seħħ wara taħdidiet intensivi li saru mill-Ministeru għall-Ekonomija mal-importaturi u l-bejja sa mill-ewwel ta' Novembru li għadda. F'dan l-ewwel jum meta fuq l-ixkafef tpoġġew qatt ta' prodotti essenzjali bi prezzijiet stabbli, One News tkellem mal-kap eżekuttiv Jonathan Shaw li jmexxi 9 supermarkets ewlenin f'pajjiżna u kellimna dwar l-andament f'dan il-jum u fil-jiem li ġejjin. L-żgur inti bħal supermarkets tagħna jkollna eluf ta' prodotti, f'kull supermarket ikollok 20,000 prodott differenti. Allura trid tirranġa l-prezzijiet, it-tags, u dan millum għal-għada, vera ma sarx tippreparahom il-bieraħ. Illum kien hemm andament normali, ma ovvjament fil-weekend naħseb in-nies ikunu iktar kurjużi biex jaraw il-prodotti kif iċċaqalqu li huma dawn il-prodotti wkoll. Jonathan Shaw tkellem magħna dwar ix-xogħol li kienet tinvolvi din l-inizjattiva importanti għal-familji Maltin u Għawċin. Għal-bidu nista' nammetti li kont ftit sorpriż meta kellimni l-Ministru għalli bl-idea għax aħna bħala supermarkets diġà l-prezzijiet inżommuhom kompetittivi kemm jistgħu. Ovvjament meta timporta u l-prezz fiss. Imma mbagħad bdejt nifhem u għadna la rridu nagħmluha. Tajjeb għall-klijenti, allura mbagħad meta twaddab il-focus fuq il-klijent tajt di tajba l-klijent, il-klijent jiġi l-ewwel u tagħmilha l-aħjar li tista'. Sa dan it-tant f'kitba fuq il-medja soċjali il-Prim-Ministru Robert Abela sostna li fid-dawl li iktar minn 400 prodott li fix-xhur li ġejjin setgħu jibqgħu jolew, il-Gvern b'dan il-ftehim qed jiggarantixxi li dawn jibqgħu bi prezzijiet stabbli. Fil-kitba tiegħu Dr. Abela sostna wkoll li dawk li kienu diġà jagħmlu l-offerti se jkomplu jfittxu li jkunu kompetittivi.